Maria sandwich. هلا اسمع سمعتوا على آخر وحدة حيعملوا البلاي ليست tal-Prim-Ministru. Hej, iżna tan-Nord Korea u mbagħad tal-kap tal-Oppożizzjoni mu ħajdoqqulu xejn. Santa kemm tagħmilha bi kbira, sala jkun Prim Ministru jażilhom hu d-diski. Isma, aħjar indoqqu waħda kull wieħed għax sakemm isir Prim Ministru l-orkestra tilħaq taqleb digital. Għaredlek x'naw, ma kif dejjem aħna rridu nċedu l-komand. Dejjem issa nkellem Sigmund għax għandu kun dak naqra lajburist u jirranġalkom, alright? U ddoqqu intom, żomm li di issa għandoqqu. Għannamlulkom il-playlist tal-Prim Ministru, żomm. Ħanafas, alright? 1, di għara di żgur ħajdoqqa 1, 2, 3. Iżom, il-wajja rrit iwaħħalulek. Mor, waħħaltu, jo jekk imdurri twaħħaluli int. Mhux hekk, eżatt bħal interconnector. Xiex? Namluh aħna u mbagħad tieħdu l-kredtu kollu intom! Marja, Tlaqna, tkomplu magħna. di żgur hija diska li missu jiddedika lilu nnifsu ismaħħa. You're simply the best. Kif qataħħi? Taf xi mis-soldu Joseph ukoll? Di jara. Għaliex? Għax aħna kollha sejriq minn miqek fi traffiku imbagħad Joseph jiġu bis-sireni u jiftħulu ħajjaddi. Ħej, għaddej l-imperatur. Ma tafal feju? Għax Joseph relax, doqdi għara. Don't worry about a thing. Everything's gonna be alright. Għandaħlu l-ħaxixa Imnalla, ħaddaħlu l-ħaxixa, ħatamlu tajjeb għal-ħaxix kollu li qaċċattu. Anka z-żolqor kienu ħajneħħu u mbagħad mor naħla tal-pjen u għadnilhom. Isma, jekk vera ħajdoq delija, di missu jitfa, jifqa kull membri, ismaħħa. Għaxina li ju tijaw titijulu. Vera li ju tijaw tijulu. Anka li mux tijaw intu ħana. Isma. Taf li għandukom Marjara l-Foqra. Maġ delija tana qalbu tajba. Marjara l-Foqra umbat il-Foqra tħassruħu taw il-flus. Għax għalulu, aħna vera manna xejment bil-majna siħat. Ej, kiesa! Tudu ċiċċab spulu vera kiesaħ. U manka Joseph ġija bibu minn tal-mam. Min ammok? Le, il-mam tan-nurses u taf x'qallhom Joseph? X'importani, importani fis-subut, importani minn se jmut, basta jħalli li l-ferfer fax. Waqqafa. Ej, kompli bil-playlist. Tafxna finajt li għana jimportana mizzazax, għax aħna tajnijom il-vot ta' 16 sena. She just got to have about 500,000 shekels, a famed autograph. Ija, u man kinton kontu li bettu l-passaporti u ġibtuna? Konna wadna nation, Pajis Mickey Mouse. Isma! Taf x'namlu? Lil-Joseph doqlu xi waħda naqra eżotika ħajkanta ħalli xi ħbib minn tiegħu. Ej, Panama! Panama! Emmu kiesa. Għalajlek
f'qajtek m'għandekx iktar xi tajt issa. Taf xinajt jenu. L-lilna tal-Labor tkejjilna bil-fatti. Arrentkom. Che cosa sei? Che cosa sei? Che cosa sei? Għanet intom naf li x-xita ġviri għalek naħseb mux għedin il-karnival. Xorta marriċ immur Pepi jena karnival. Għalix, għalix. Għatta kienem grob kisħin ta' trajtin jisimom. Minħal ormi. U għamlu karru bwiċna. U mux sew Pepi li tiċċajta bġox xuxon. Użgur li la missur kikurret jitċajta, missu jitċajta li mada. Ja mada u san, dan u san. Ija Pep, ħanamlu xaw dan versus san. Il-teatru tal-Università fit-2 u fit-3 ta' Marzu. Għalek tal-informazzjoni dan u sandu tkun inti ejja ta' Niġi. Jek trid għandaxħanni l-ak wahda fil-playlist. Għal-disko Ija. Għandawa kolla f'daqqa. Tajjeb di ta' fuqa skur. 1, 2,